Is-sajjieda Maltin u Għawċin se jkunu qegħdin igawdu minn żieda ta' 11% fil-kwota tat-tonn. Dan ifisser li Malta se tkun qed tibbenefika minn 44 tunnellata ta' tonn matul is-sena 2023. Din il-qabża f'allokazzjoni ta' tonn hija l-ewwel waħda tat-tip tagħha matul dawn l-aħħar 3 snin. Ħabret dan is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġeja Sajd waqt laqgħa tal-Kunsill Ewropew għas-Sajd u l-Agrikoltura fi Brussell. F'kumment ma' One News, is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd iddeskrivi din l-aħbar bħala żvilupp sinifikanti għal mijiet ta' sajjieda f'pajjiżna. Hija qalet li wasal iż-żmien li s-sajjieda Maltin u Għawċin jaħsdu l-frott wara snin ta' sagrifiċċju. Sirna nafu li Malta il-kwota se tkun tiżdied bi 11%, il-kwota ilha ma tiżdied għal 3 snin u għal daqstan din iż-żieda ta' iktar minn 44 tunnellata hija riżultat pożittiv immens għas-sajjieda Maltin u Għawċin. Bħala gvern għamilna argumenti xjentifiċi u robusti sabiex wasalna saw u verament ninsabu kuntenti illi ħankunu qed naħsdu il-frott tal-ħafna sagrifiċċju illi wettaqna tul dawn iż-żminijiet. Kien f'Settembru li għadda waqt l-aħħar laqgħa tal-Ministri Ewropea għall-Agrikoltura u s-Sajd li saret il-Lussemburgu meta s-Segretarju Parlamentari iddiskutiet it-titjib fl-istok tat-tonn kif kien ikkonfermat fih dan il-Kummissjoni Internazzjonali għall-Konservazzjoni tat-Tonn tal-Atlantiku. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd rimarkat li jekk kif ix-xjenza wriet li l-istok tat-tonn qed jirkupra dan kellu jiġi rifless f'żieda sostenibbli fil-kwota. Hija qalet li l-Gvern huwa impenjat biex ikompli jassigura tkattir ta' iktar opportunitajiet għal ġenerazzjoni preżenti kif ukoll dik futura tas-sajjieda.